L-artist Elio Lombardi li jibqa' magħruf sew fix-xena ta' drama Maltija ingħata l-aħħar tislima l-4 filgħodu wara li miet nhar il-Ħadd 29 ta' Marzu fl-età ta' 92 sena. Bi bnadar mezzesta jiddominaw fil-lokalità tal-Qawra għal ħabta ta' 8:30 tal-4 filgħodu ġiet iċċelebrata l-ħajja ta' Elio minn dawk kollha li attendew fil-Knisja Parrokjali ta' San Franġisk ta' Assisi. Jakkumpanjaw lil rabatu għal din l-aħħar tislima kien hemm preżenti wkoll bosta personalitajiet magħrufa mill-qasam televiżiv lokali, inkluż numru kbir minn dawk li ħadmu ma' Lombardi. Imwieled fl-1933 f'Taslima, Elio Lombardi kellu passjoni kbira lejn dak kollu li għandu x'jaqsam mal-letteratura u l-kultura Maltija, tant li f'ħajtu ħadem iżjed minn 100 film bil-Malti u kiteb għexieren ta' romanzi oħrajn. Lura fis-snin 80 Lombardi kien kiteb paġna ġdida fl-istorja tat-televiżjoni lokali, hekk kif produċa l-ewwel film Malti miġbud b'kamera bl-isem ta' Frida, ispirat mill-attriċi Frida Kawki. Ma naqsux ukoll numru ta' films komiċi li ħafna għadhom jiftakru u japprezzaw, mhux l-inqas permezz tal-karattru li ħoloqu stess dak ta' Majsi. Fl-2020 il-kontribut artistiku ta' Elio Lombardi ġie rikonoxxut mill-Istat Malti meta ingħata il-Medalja għal Qadi tar-Repubblika waqt li sentejn wara ġiet ippubblikata l-bijografija tiegħu, il-ħajja kreattiva tiegħu mill-pinna ta' Mary Attart. Waqt l-omelija tiegħu Father Andrew Gallia ddeskriva l-karattru ta' Elio bħala wieħed reżiljenti u li qatt ma qata' qalbu minkejja l-isfidi li ffaċċjatu l-ħajtu mhux l-inqas f'saħħtu. Elio għex din il-passjoni. Huwa bniedem imħeġġeġ. Bniedem illi jara kif se joħloq mimli passjoni, enerġija, anke meta kien anzjan ħafna u kreattività. Kull min iltaqa' miegħu kien ħoss li Elio persuna li tħeġġeġ. Anke meta ngħidlek xi ħaġa li forsi lilek ma toġbokx, kont induna li huwa imħeġġeġ. One News jagħti l-kondoljanzi lill-familja tiegħu.